Għall-10 sena konsekuttiva ħarġu l-applikazzjonijiet għal klassijiet ta' reviżjoni ta' sekk mingħajr ħlas. Dawn ilhom jiġu organizzati kull sena sa mill-2014 permezz tal-Youth Guarantee Project iffinanzjat minn fondi Ewropej. Il-klassijiet huma immirati għal studenti li se jagħmlu ir-resits fis-suġġetti tal-Malti, l-Ingliż, il-Matematika, il-Bioloġija u l-Fiżika f'Settembru li ġej. Mindu inħoloq, dawn il-klassijiet għenu l-aktar minn 5,000 student biex jiksbu riżultati favorevoli sena wara sena. Permezz ta' dan l-investiment li studenti qed ikunu assistiti u mħeġġa ikomplu l-esperjenza edukattiva tagħhom. Il-klassijiet ta' reviżjoni huma parti minn kullana ta' miżuri soċjali oħrajn li introduċa Gvern Laburista iffukati speċifikament għall-edukazzjoni mhux inqas it-tneħħija ta' ħlas tal-eżamijiet li kienu piż kbir fuq il-familji, partikolarment dawk li ma kinux jaffordjawhom. Il-klassijiet ta' reviżjoni għal din is-sena se jibdew mill-24 ta' Lulju u se jibqgħu għaddejjin għal 5 ġimgħat sal-aħħar ta' Awwissu. Studenti ta' bejn il-15 u l-24 sena li ġabu marki ta' 6-7 jew li kienu immarkati bħala assenti f'xi wieħed mill-5 suġġetti ewlenin msemmija hawn huma eligibbli biex japplikaw għal dawn il-klassijiet. L-istudenti jistgħu jattendu għal dawn il-klassijiet fiċ-ċentri tal-Mosta, il-Bla tal-Bajda, Raħal Ġdid u r-Rabat Għawdex u jistgħu jażlu li jattendu għal massimu ta' 3 suġġetti ewlenin, inkluż għażla ta' suġġett ta' xjenza. L-applikazzjonijiet li jibqgħu miftuħin sa nhar it-tlieta 18 ta' Lulju fl-10 ta' filgħodu jistgħu jsiru online fuq is-sit www.jobsplus.gov.mt/revision classes.